Il-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista jinsab fi stat ta' diżorganizzazzjoni u konfużjoni. Sostnew dan deputati nazzjonalisti mal-ġurnal The Times li qalu qed iħossuhom frustrati bis-sitwazzjoni fil-Partit Nazzjonalista u nuqqas ta' ħeġġa tal-kap nazzjonalista Adrian Delija. Dan fid-dawl tal-fatt li l-grupp parlamentari nazzjonalista mhux jiltlaqa b'mod regolari. Fil-fatt, l-aħħar laqgħa tal-Grupp Parlamentari Nazzjonalista saret f'Ġunju li għadda, minkejja li l-Parlament kien għadu jiltaqa' f'Lulju. Deputat nazzjonalista li tkellem mat-Times bil-kundizzjoni li nibqa' anonimu qal "The parliamentary group is in a state of disarray. While it is normal that things slow down in August, let's not forget that Parliament was still in session up until July." L-istess deputat nazzjonalista qal li mingħajr laqat tal-grupp parlamentari, deputati nazzjonalisti spiċċaw jirrikorru għal mezzi oħra biex jesprimu tħassib u l-opinjoni tagħhom fuq ċertu temi. Deputat nazzjonalista ieħor qal li huwa diżunur li Adrian Delija ma laqqax grupp parlamentari meta rrid ikeċċi lil kap preċedenti Simon Busuttil dwar l-inkjesta Egrant, deċiżjoni li falla minnha. Dan in-nuqqas wassal sabiex qatt ta' deputati jirrikorru fuq Facebook u jiktbu messaġġi ta' solidarjetà lejn Simon Busuttil. "Everyone is working as individual," qal deputat nazzjonalista ieħor lit Times of Malta, fejn spjega kif deċiżjonijiet dwar policies qegħdin jittieħdu fuq livell eżekuttiv u amministrattiv. L-istess deputat nazzjonalista qal li la darba fis-sajf l-affarijiet jikwitaw xi ftit kien jistenna li jkun hemm laqgħat tal-grupp parlamentari b'mod frekwenti. Iżda dan id-deputat qal li għandu l-impressjoni li l-laqgħat tal-grupp parlamentari mhux isiru minħabba li hemm deputati nazzjonalisti opponu tmexxija ta' Delija. F'intervista li kellu fuq Timestock din il-ġimgħa, il-kap nazzjonalista Adrian Delija mera l-fatt li l-grupp parlamentari mhux jitlaqqa. Fil-fatt akkuża d-deputati tiegħu b'intenzjonijiet ħżiena. Those sources are giving you incorrect information. I would be very happy to meet those sources, and obviously... No, I can't reveal my sources. But if they are MPs who have intents which are not good intents. Intant wieħed mid-deputati nazzjonalisti li tkellem ma' tal-Gazzetta ħareġ informazzjoni żbaljata dwar is-seduti tal-budget għas-sena d-dieħla. Fl-artiklu ngħid li se jinbidel il-jum li fih se ssir ir-replika tal-kap tal-Oppożizzjoni għad-diskors tal-budget. B'reazzjoni għal dan il-Whip Laburista Byron Camilleri qal li l-unika differenza hija nuqqas ta' dan id-deputat li jifhem il-kontenut mibgħut lill-Whip Nazzjonalista.